31 ta' Lulju 2016, il-Gazzetta The Times tiżvela li Neville Gaffa, uffiċjal fil-Ministeru tas-Saħħa, irċieva b'mod abbużiv ftit inqas minn 38,000 euro minn viża il-Libjani applikaw għalihom biex jiġu Malta għal raġunijiet mediċi. Ma jistax ikun li persuna titlob illi tiġi kurata ma tingħatax il-kura imma sempliċement jittieħdu l-flux u tibqa' b'xejn.